Riċerka minn Dr. Charlene Vella bħala parti minn dottorat tagħha se jwassal għall-konservazzjoni u restawr ta' kwadru trittiku, iddedikat lill-Verġni tas-Sokkors. Dan il-kwadru maqsum fi tliet biċċiet jagħmel parti mill-kollezzjoni tal-Mużew tal-Katedral tal-Imdina u se jkun it-tieni pittura minn din il-kollezzjoni li se tkun studjata wara l-sena l-oħra tlesta restawr fuq il-Bradella ta' Salvo d'Antonio. Dr. Vella spiegat ma' One News diversi interventi li se jisiru fuq dan il-kwadru li x-xogħol fuqu mistenni li jdum madwar 7 xhur. Fostom jinkludi 3D scans li ħajsiru għall-ewwel darba fuq kwadru f'pajjiżna sabiex permezz tal-informazzjoni miksuba jkun hawn għarfien aħjar fuq il-pittura u l-għamla tagħha. Ħan nippruvaw inġibu dal-kwadru lura lejn dak l-oriġinali, l-oriġinali rinaxximentari, għaliex nafu li l-kwadru intmess ħafna matul iż-żminijiet u kien hemm ukoll restawri li saru fl-aħħar seklu. Però hemm ħafna overpaintings li jistgħu jitneħħew biex jiġi iktar awtentiku. Wel darba li ħassir din it-3D mapping fuq kwadru għaw Malta xi soltu ssir f'siti arkeoloġiċi, allura ħankunu nistgħu niddiskutu dan l-interventi ma' professuri minn barra. Il-professur Mario Buħaġar li ilu mill-2010 jaħdem ma' Dr. Vella fuq din ir-riċerka tkellem dwar l-importanza ta' dan il-kwadru. Kwadru importanti għax huwa wieħed mix-xhieda li għandna illi r-Rinaxximent wasal Malta qabel il-Kavallieri. U terġa' għandu importanza oħra illi Antonio de Saliba għandu konnessjoni kbira ta' Malta. Ir-rettur tal-Università il-Professur Alfred Vella esprima l-sodisfazzjon tiegħu lejn dan u qal li l-Università se tkompli tappoġġja riċerka bħal din. Dan il-proġett se ta' jkun possibbli grazzi għall-fondi mill-Fondazzjoni tal-Ajruport ta' Malta li joffrew 23,000 € lir-riċerkaturi. Il-President Frederick Mifsud Bonnici spiega li l-missjoni tal-Fondazzjoni hija li tissalvagwardja u tqajjem aktar kuxjenza lejn il-wirt kulturali, ambjentali u turistiku ta' Malta.